Miriam Spiteri de Bono hi persuna kapaċissima. Din kienet dikjarazzjoni li għamel il-President ta' Repubblika George Vella f'intervista li saret mill-ġurnalista One Francesco Borg, ftit sigħat biss qabel itemm il-mandat tiegħu. Ma konċ nafa, ma konċ nitkellem kisba mhux se nitkellem, però Miriam nafa. Miriam fil-passat konna ħbib ħafna, ġifier kellna kuntatt ħafna, jiena li bnidba intelligenti, bnidba affokata, bnidba li għandha knowledge legali kbir, qed tifhem marri ta' prinċipju. Waqt li awgurala għal-futur, il-President Vella sostna biex quddiem l-isfidi li se taffaċċja, Miriam Spiteri de Bono tieħu l-pariri siwja binant minn tafda. Fl-istess intervista l-President uxxenti ġie mistoqsi wkoll dwar id-diffikultajiet li ffaċċja u stess matul il-5 snin li għaddew. Fost l-oħrajn ma naqasx milli jsemmi l-pandemija li ħarbtet mhux ftit il-ħidma tiegħu. Fil-bidu, jiena ċerti li nisma' nisewx, imma fil-bidu meta bdejna naraw dawk il-twibet kollha ta' Bergamo jitabbew mill-trakkit tal-armata biex jittieħdu ishom mhux jintremew imma dik l-impressjoni warrabhom kemm jista' jkun malajr. It-twerwir tagħna kien aħna pajjiż żgħir, għandna popolazzjoni densa ħafna u jien bħala tabib l-inkwiet tiegħek kien isu ċikċu fuq jħodlok in-niċċa, ħajħodlok kull imkien. Għall-grazzja talla kont żbaljat. Madanakollu Dr. Vella spjega li xorta ħadem kemm seta biex jippromovi lil pajjiżna. Tant li ma tilifx okkażjoni waħda barra minn xtutna biex jimbotta anke l-ħsibijiet tagħna bħala poplu. Waqt li ringrazzja lil poplu Malti għal ġenerożità tiegħu, il-President Vella spjega li kull ma jmur il-mediċini għal pazjenti tal-Malta Community Chest Fund qed jolew ħafna u spjega li hemm pazjenti li qed jieħdu mediċini li jiswew mal-145,000 euro fis-sena. Il-President Vella irringrazzja wkoll il-qrabatu, speċjalment lil martu, Miriam Vella, li tul dawn il-5 snin kienet ta' spalla kbira lieh. Miriam, misana ħaġa waħda biss jienu, Miriam dejjem kienet spalla, kemm meta kont nipprattika bħala tabib, kemm meta kont fil-politika fil-bidu, u fil-presidenza naħseb li tagħti il-kontribut tagħha wkoll. One News staqsa x'qed jirriserva l-futur għat-tabib George Vella għal wara l-presidenza. Żejtu morna tiġi bdejna nordu minn ġimgħa kbira, nżinn hemmhekk. Tħossok li tmullu rad-dar hija xi ħaġa sabiħa. Però sa tagħmel fil-futur huwa. L-ewwel nett ħanalaq 82 sena. Jiena biex tiċċajta tilhom imur napplika xi part-time ħallilhom. Jiġifieri imma din hija ċajta ovvjament. Hemm x'tagħmel da tissortja l-kodba li jkollok, tissortja l-karti li jkollok. Jiena dejjem ngħid l-ewwel ma titlob l-għalletek is-saħħa li tkun kapaċi tkompli u mbagħad timxi skont il-ġurnata.